Il-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffan naqas u ilu jonqos minn dmiru li jinvestigaw jieħu l-azzjonijiet fuq allegazzjonijiet serji. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista waqt intervista fuq Net FM meta kien mistoqsi dwar dak li ġie żvelat dwar il-kap tal-FMS Carmen Chantar, allegazzjoni li daħlet 400,000 euro minn kumpanija marbuta mal-Vitals. Allegazzjonijiet serji huma allegazzjonijiet dettaljati. Ma fl-aħħar mill-aħħar għandek persuna li l-ewwel ħaġa trid tiddefendi ruħha u tkompli titfa' dawl fuq number one kemm għandek kummissarju tal-Pulizija illi naqas. Għaliex dan suppost ilu jinvestiga? Issa qed imorru jiġru għandu biex ovvjament jippruvaw inaħħu it-teba minn fuqhom. Imma il-Pulizija, il-Kummissarju tal-Pulizija naqas u ilu jonqos minn dmiru. Bernard Grech qal li għalkemm il-qorti kkundannat id-dil tal-isptarijiet u sejħitlu fraudolenti, il-Kummissarju Angelo Gaffan ma ħa l-ebda azzjoni. Barra minn hekk huwa lanqas ma ħa azzjoni fuq id-denunzi li ressa il-Partit Nazzjonalista sabiex ikunu investigati daw kollha involuti f'dan l-akbar skandlu. Fil-waqt li l-Carmen Chantar għadu sa issa ma sejħilix u kella tkuni li tżaħħal rikors fil-qorti sabiex tingħata l-opportunità li tiskolpa ruħha. Hawnhekk il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li kulħadd qed jipprova jfarfar minn responsabilità. Hemmhekk tara kif issa f'daqqa waħda kulħadd qed jipprova jeħles mir-responsabilità. Ma l-ewwel kienu kollha konfoffa jaqbżu għal xulxin jiftemu ħalli jdawru l-miljuni bejniethom u jikomplu jitħanżru minn fuq flus il-poplu. U issa kulħadd jipprova ibellaw lil ħaddieħor. Dan huwa l-istat tan-nazzjon, dan huwa l-istat ta' pajjiżna illum fejn għandek inna ngħidulkom il-kriminali u l-korrotti, issa il-kriminali u l-korrotti qegħdin iduru għal xulxin. Waqt l-intervista Bernard Grech fakkar fuq il-proposta tal-Partit Nazzjonalista sabiex il-kola ma tkunx intaxxata, iżda l-gvern ta' Roberta Bela qed ikompli webbes rasu. Bernard Grech tkellem ukoll fuq is-sitwazzjoni preżenti tax-xandir nazzjonali fejn sostna li issa ħadd m'għandu aktar dubju li Roberta Bela qed jikkontrolla xi xandar fl-aħbarijiet dan għaliex Roberta Bela huwa insigur. Irid jara li jkollu kontroll tal-informazzjoni biex u jidher dejjem sabiħ, ma jkollu xejn negattiv, saħansitra jekk dak l-attakk, jekk dik il-kritika tkun ġejja minn nies tiegħu stess. Daqshekk huwa insigur. Persuna li m'għandux problema li jilqa' l-kritika kif nagħmel jien, nirrispetta dik il-kritika għax dik il-kritika tista' biss tagħmilni aħjar. Ma Roberta Bela insecure. Jibża mill-kritika, irid biss jisma' dak li huwa jixtieq jisma'. Fit-tmiem l-intervista Bernard Grech saħaq li l-poplu ħaqqu gvern li jixraqlu, gvern li jpoġġih fiċ-ċentru tal-politika tiegħu. Nkomplu insaħħu il-medja tagħna għaliex huwa permezz tal-medja tagħna kemm it-televiżjoni, ir-radju u allura anke platform tal-internet, platforms differenti għandna fuq l-internet li nistgħu aħna nkomplu naslu għand in-nies. U dan nistgħu nagħmluh billi int li qed tisma' li ma tiflaħx iżjed għall-arroganza, li ma tiflaħx iżjed għall-korruzzjoni, li ma tiflaħx iżjed għall-abbandun minn dak illi inti għaddejja għaliex Roberta Bela lilek ma jafekx, ma jinteressax minnek. Int ejna ħalli nkunu nistgħu nkunu mhux biss kenna lik, imma nkunu nistgħu nkomplu naswa għal aktar nies, għand aktar nies biex fi żmien qasir nkunu l-gvern li inti jixraqlek. Giulia Falzon għal Net News.